Permezz ta' post fuq Facebook, id-deputat mexxejn Laburista Chris Fearn qal li kiteb lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jinvestiga min wettaq il-frejma fuqu kemm tħallsu flus biex dan seħħ u x'kienu l-vera motivazzjonijiet. Dan kif sigħat wara li rapporti internazzjonali żvelaw kif Stewart ħallsu l-miljuni biex ħarġu bi stejjer folot bl-użu ta' spiji, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa baqa' kompletament fil-muta. Aħbar li qajmet ħafna mistoqsijiet b'Angelo Gaffa għadu moħbi mill-pubbliku. Fil-post tiegħu Fearn qal li jidher ċar min huwa s-sors ta' dan il-qerq, għalkemm ma qalx għal min qed jirreferi. Net News sab li Chris Fearn barra l-qorti fejn ġie mistoqsi min kellu interess jeliminah politikament u jekk jeskludix li kien xi ħadd mill-Labor li huwa involut f'dan kollu. Iżda id-deputat Laburista ħarab milli jwieġeb. Tista' nkompli niddefendi l-integrità tiegħi fil-qrati u nitlobkom tkomplu segwu l-andament tal-kawża. Grazzi. Teskludi li kien xi ħadd mill-Labor. Is-sena l-oħra kien ġie rapportat li ċittadin Russu li xtara l-passaport Malti kien ħallas aktar minn 3 miljun euro lil bint Carmen Chantar li t-lemenija tal-Ministru għas-Saħħa bħala allegat kickbacks lil ħadd Chris Fearn, xi ħaġa li hu dejjem ċaħat.